kont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID u Malta. Il-bira komplejna bl-istrateġija tagħna ta' numru ta' swabs li qegħdin nagħmlu, issa propju għandna 3 ċentri fejn aħna qegħdin nagħmlu dawn l-swabbing, wieħed f'Ħal-Farruġ, Ħalluqa, wieħed qiegħed il-Luxol u għandna ieħor propju f'Għawdex. Allura issa bħalma tibdew taraw dejjem qegħdin inżidu l-kapaċità tagħna biex nagħmlu iktar swabs u l-bira għamilna 432 swabs. Minn dawn kellna 5 każi li huma pożittivi. Minn dawn il-każi għandna wieħed li huwa relatat ma' safar barra u għandna 4 każijiet ta' trasmissjoni lokali. Jekk tħares naqra lejn il-firxa ta' tip ta' każijiet li qiegħed ikollna issa n-numru ta' każijiet li huma relatati ma' safar dejjem qegħdin jibdew jonqsu u iżjed qed ikollna każijiet ta' trasmissjoni lokali. Infatti bħalissa l-istadju qegħdin li jisu nofshom għadhom minn dawk li kienu relatati ma' safar u n-nofs li ieħor huma ta' trasmissjoni lokali. U kien propju għalhekk li aħna qegħdin inkomplu bil-miżuri tagħna biex kemm jista' jkun dejjem nagħmlu iktar social distancing u anka nipproteġu n-nies li huma vulnerabbli. L-swabbing qiegħed tajjeb ħafna, fatti wieħed mill-pajjiżi li qegħdin nagħmlu ħafna swabs a percentaġġ ta' per capita popolazzjoni u sa issa għamilna 4,662 swabs minn meta bdejna. Aħna s-sitwazzjoni ta' dal-pazjenti ħafna minnhom huwa f'kundizzjoni medika tajba, infatti konnedna li kellna 2 każijiet li kienu l-ITU, wieħed dak l-anzjan ta' 61 sena li għadu f'kundizzjoni stabbli u għadu l-ITU, persuna li kien qiegħed l-ITU issa ħajinħareġ mill-ITU, però l-bieraħ daħlet persuna ta' 60 sena l-ITU imma qiegħda wkoll f'kundizzjoni stabbli u daħħalnija biex aħna nkun nistgħu nagħmlu monitoring tas-sitwazzjoni tagħha. Bekk bħalissa bħala pazjenti għandna 32 mill-pazjenti li huma pożittivi li qegħdin jinżammu f'Mater Dei totali u barra Mater Dei għandna wkoll dawn 32 persuna għandna minnhom ukoll fil-faċilità li għandna privata. U allura l-kumplament qegħdin fid-dar tagħhom. Jekk inħarsu naqra lejn dawk il-5 każijiet li kellna illum, għandna raġel Malti ta' 23 sena li propju jgħix l-Ingilterra però ġie lura Malta fi 17 ta' Marzu. U beda bis-sintomi fit-18 ta' Marzu kellu uġieħ fil-muskoli u kellu l-imnifsejn li huma miżdudin u rrekorra għand il-helpline tagħna fejn aħna għamilnilu testijiet u ħareġ li huwa pożittiv. Peress li dan kellu s-sintomi l-għada li propju ġie minn barra, allura aħna hemmhekk qegħdin nagħmlu l-contact tracing ta' dawk in-nies li kienu fuq l-ajruplan. U bħalma dejjem nfakkarkom, aħna nagħmlu contact tracing l-iktar ta' dawk in-nies li jkunu qrib tal-persuna, speċjalment dawk il-filliri li huma 2 lura u 2 l qudiem u l-fillira li jkun fiha dak il-persuna, mhux għax inqas riskju minn nies l-oħrajn xorta aħna ninfurmaw mill-kumplament tal-ajruplan ħalli aħna nkunu żgur. U aħna din qegħdin noħduha bħala miżura biex inkunu ċerti wkoll li kull min seta' ġie espost ikun infurmat bis-sitwazzjoni ta' persuna li seta' kien hemm persuna fuq l-ajruplan. Bħala relatives ta' din il-persuna kienu 2 biss u dawn aħna qednielhom biex jimmonitorjaw għas-sintomi u li hu tajjeb ukoll li dal-persuna minn meta ġie lura minn barra kien diġà qiegħed f'kwarantina. Għandna raġel Malti ta' 23 sena li dan kien kuntatt ta' każ ieħor li konna diġà infurmajnikom bihom u għaliex kien jaħdem propju miegħu. U dan badnieh aħna permezz tal-contact tracing tagħna. Beda bis-sintomi fis-16 ta' Marzu, kellu sintomi li huma ħfief però mbagħad żviluppa iktar sola qawwija u allura resaq lejna propju l-biera u għamilnilu t-testijiet. Hemm 2 persuni oħra, kollegi tiegħu fuq il-post tax-xogħol fejn jaħdem u dawn għadna qegħdin nagħmluhom monitoring lilhom biex naraw jekk ikollhomx sintomi u fejn hemm bżonn nagħmluhom it-testijiet però wkoll qegħdin f'kwarantina. U 2 membri tal-familja tiegħu wkoll qegħdin l-istess f'kwarantina u monitoring għas-sintomi. Għandna raġel Malti ieħor ta' 32 sena
li kellu sintomi ħfief, m'għandu l-ebda storja li kien imsiefer, u dan propju qbadnieh mill-screening li qed isir meta persuni qegħdin jitlu biex isirrulhom xi operazzjonijiet, speċjalment operazzjonijiet li huma bżonjużi, u dan huwa screening ieħor li qegħdin nagħmlu f'Mater Dei fejn in-nies li qegħdin jitlu hemmhekk qegħdin nittestjawhom. Allora dan kien persuna li hu kellu sintomi ħfief u qbadnieh propju anke mill-screening ta' qabel l-operazzjonijiet. Pers li ma kellux storja ta' safar, hemmhekk dan waqqas kellu kuntatti ma' persuni li kienu konfermati, allura dan huwa każ ieħor ta' trasmissjoni lokali u qegħdin nagħmlu contact tracing tal-familja tiegħu li huma 3. Għandna każ ieħor ta' persuna ta' nazzjonalità Indjana li jgħix u jaħdem hawn Malta li huwa healthcare worker u għandu 30 sena. Dal-persuna beda bis-sintomi fit-22 ta' Marzu, kellu uġieħ ta' ras, beda jkollu telf ta' sens tal-taste u tal-smell u kien qed iħossu għajjin. Dan kien kuntatt ta' persuna li konna diġà kellna pożittiva qabel li rapportajna aktar kmieni din il-ġimgħa. U allura pers li healthcare worker aħna qegħdin nagħmlu contact tracing tal-pazjenti li seta' ġew kuntatt ma' dan il-healthcare worker u anka ta' staff kollegi tiegħu. Biex bekk nkun nistgħu nikkontenjaw dejjem is-sitwazzjoni. Kenna każ ieħor ta' persuna ta' 23 sena mill-Gambja, dan ilu jgħix Malta xi 8 xhur, u preżenta bis-sintomi fl-24 ta' Marzu tuħ ta' nifs, sola, griż meħju ġawħ u ġieħ ta' ras. Dal-persuna ma jgħix fiċ-ċentri imma huwa jgħix fil-komunità u jgħix ma' persuna oħra, u allura qed nagħmlu contact tracing ta' din il-persuna l-oħra u li nafu wkoll li dal-persuna ma kienx qiegħed fuq il-post tax-xogħol minn meta beda bis-sintomi allura hemmhekk għandna każ ta' local transmission li ma tistax issib eżatt minn fejn ġie, però li ma kienx hemm trasmissjoni fuq il-post tax-xogħol. Dawn kienu il-5 każijiet li kellna li huwa tajjeb ħafna li qegħdin naraw li issa qed ikollna trasmissjoni lokali fejn aħna allura meta tibda jkollok it-trasmissjoni lokali nibdew dejjem iktar aħna indaħlu il-miżuri li huma meħtieġa. U bħalma semmejna l-bieraħ ukoll aħna qegħdin naraw li issa dejjem qegħdin kemm jista' jkun inżidu l-miżuri tagħna. Aħna daħħalna miżuri ta' social distancing fejn bħalma qegħdin taraw konna qed naraw sitwazzjoni fejn persuni kienu xorta qegħdin ikunu ma' xulxin speċjalment barra. U allura hemmhekk aħna ħassejna li għandna nagħmlu iktar miżuri biex ikun hemm iktar kontroll ta' dawn is-sitwazzjonijiet. Allura propju jiena propju mill-ġurisdizzjoni li għandi permezz tal-Public Health Act ukoll tajt l-awtorità lill-Pulizija biex huma ikollhom l-awtorità li fejn jaraw persuni li huma aggregati ma' xulxin fejn ikun hemm gruppi ta' 5 jew iktar għandhom il-seta li propju jmorru jferqu mill dawn in-nies. U bħalma forsi rajtu wkoll fit-toroq tagħna llum il-pulizija diġà għaddejjem b'dan ix-xogħol fejn qegħdin naraw nies li jekk ikollhom bżonn jew ikunu fil-queue ukoll qegħdin iżommu distanza ta' 2 metri minn xulxin. Però wkoll aħna qegħdin naħdmu mal-postijiet fejn jista' jkun hemm bżonn il-queue, pereżempju il-banek biex huma ikollhom dawk il-miżuri biex kemm jista' jkun idaħħlu wkoll mezzi anka li pereżempju biex tiġbed il-flus tista' tiġbed iktar flus minn qabel, allura persuni ikollhom inqas bżonn li jmorru frekwentament lejn il-bank. Aħna għamilna wkoll miżuri fejn qegħdin nipproteġu wkoll il-persuni li huma vulnerabbli u din il-miżura minnaħa ta' saħħa pubblika hija importanti ħafna għaliex aħna nafu li persuni li huma vulnerabbli li għandhom jew età kbira ta' il fuq minn 65 sena jew inkella għandhom ċertu mart kroniku, nafu li dawn in-nies jekk taqbadhom il-COVID-19 bħal kwalinkwa infections oħrajn huma għandhom iktar ċans li jista' jkollhom komplikazzjonijiet.
Plus li għandna wkoll grupp ta' nies li għandhom immunosuppression, jiġifieri l-immunità tagħhom tkun iktar baxxa, dawn in-nies hemmhekk għandhom ċans iktar li jaqbadhom il-virus. Allura dawn iridu nipproteġuhom billi aħna qegħdin ngħidulhom li għandhom joqogħdu id-dar tajjeb u ninkoraġġixxu lil persuni biex jgħinuhom fir-rigward ta' ikel jew inkella mediċini li għandhom bżonn. Però importanti ħafna li dawn in-nies qegħdin joqogħdu d-dar, però jekk ikollhom bżonn li għandhom il-kura medika tajjeb li aħna ikun hemm bżonn l-appuntamenti li jmorru l-visti lejn l-isptar, dawn xorta għandhom iżommu dan l-appuntament tajjeb u jmorru għaliex il-kura medika tagħhom hija ħafna importanti. Niftakru dawn huma nies li probabbilment ħajkollhom bżonn iktar kura medika. U anke jekk ikun hemm xi emerġenzi ta' sptar ukoll li huma għandhom jirrikorru għal kura li hemm propju bżonn. Dawn huma l-miżuri li aħna qegħdin nieħdu biex propju nikkontenjaw is-sitwazzjoni. Forsi ħafna nies qegħdin jistaqsu imma dal-aħħar jumejn kellna ftit każijiet. Huma l-każijiet li qed ikollna jista' jkun li huma ftit, però probabbli din mhix l-istorja kollha li qegħdin naraw hemm barra, għaliex probabbli li għandna iktar każijiet li għadhom mhumiex qegħdin jiġu forward dat testing, jista' jkun li hemm nies hemm barra li diġà għandhom il-virus u s-sintomi huma ħfief ħafna allura ma jkunux ġew biex jagħmlu t-testing tagħhom. Allura l-appelli tagħna huma dejjem biex dawk in-nies li għandhom sintomi ċemplu il-helpline tagħna 111 biex aħna nkun nistgħu nagħmluhom testing, imma importanti ħafna wkoll li nsommu social distancing, speċjalment dawn in-nies li huma vulnerabbli, ħalli hekk aħna nkun nistgħu kemm innaqsu l-firxa ta' dan il-virus imma anke nipproteġu n-nies li huma vulnerabbli. Props, kien kutajjar Net News, qabel xejn naħseb nitkellem fisem il-medja nirringrazzjak tax-xogħol tiegħek għax aktar kemm jgħaddi żmien aktar tqattasijat fuq din il-kwistjoni, però żewġ mistoqsijiet tiegħi rigward it-tieni miżura tal-bira li xħolqot anke ħafna nies qed isaqsuna. L-ewwel nett il-fatt ta' min jgħix ma' dawn in-nies li ntlaqtu minn din il-miżura jekk għandhom xi jieħdu eżatt l-istess steps bħal dawk in-nies li jibqgħu id-dar akkosta kollox. Oħra illi bħal pereżempju anzjani illi ma jistgħux joħorġu mid-dar naħseb tikkonfermalna li ma jistgħux joħorġu mid-dar biex jiġbdu l-flus. Għaliex inti biex tiġbed il-flus l-account holder biss jista' jmur inkella jrid ikun hemm power of attorney. Anke bdiewa li tkellmu għana qalulna bħal pereżempju ma jistgħux dawn imorru jittimgħu il-vejjem li jkollhom ir-raħħala u hekk, jiġifieri biex naqa' kjarifika fuq dik it-tieni miżura. Infatti aħna għamilna evalwazzjoni wkoll ta' kemm huma dawn in-nies u aħna sibna li għandek numru ta' nies li dawn diġà qegħdin propju jgħixu waħedhom tajjeb li qegħdin ikkampaw bil-ħajja tagħhom ta' kuljum, pereżempju għandek żewġ anzjani li diġà qed jgħixu flimkien. Ġifier hemmhekk m'hemmx nies li huma relatives u hemmhekk aħna qegħdin nagħmlu l-appell tagħna biex ikollhom lajnuna issa mill-ġirien tagħhom, ikollhom lajnuna mill-nies oħrajn li huma relatives tagħhom li ma jgħixux magħhom imma allura jistgħu joħdulhom dawk l-affarijiet li huma għandhom bżonn speċjalment l-ikel u l-mediċini. Però aħna nifhmu wkoll li hemm ċertu nies, pereżempju inti semmejt grupp minnhom li inti għandek nies li għandhom xi farm li għandhom l-annimali. Ovvja li jekk m'hemm ħadd li jista' jgħin f'dan ir-rigward, tajjeb, jekk ma nistgħux insibu xi nies li jistgħu joħdulhom ħsieb l-annimali, jew xi tfal tagħhom jew xi relatives oħrajn, hemmhekk aħna nkun nistgħu nagħmlu dik l-exemption li propju liġi tagħti wkoll li qed li bħala SPH nkun nistgħu noħorġu dawn l-exemption fuq dawn in-nies speċjalment li jkunu jridu imorru jalfu lill-annimali. L-importanti però huwa li l-persuna ħajoħroġ biss biex imur jalef l-annimali u mbagħad jerġa' jirritorna lura lejn id-dar. Irridu niftakru din il-miżura qiegħda hemmhekk biex aħna nipproteġu lil dawn il-persuni. Tipproteġihom billi inti tkun tista' tikkontrolla kemm ikollhom kuntatt ma' persuni oħrajn.
fuq relatives li jiexu ma dawn il-persuni. Idealment, inti dal-nis jibqaw jiexu ma dik il-persuni l-oħrajn kollha ħalli inti tkun ċert li inti kontenjajt is-sitwazzjoni kollha. Però nifmu li hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn persuni li jkunu qegħdin jgħixu ma dawn in-nies vulnerabbli ikollhom bżonn li huma imorru għax-xogħol għaliex ma jkunx possibbli li jagħmlu teleworking. Allora f'dawk iċ-ċirkostanzi mbagħad hemmhekk iva jkollna nagħtu li l-persuna jista' jmur għax-xogħol u jekk ma jkunx hemm min jista' jgħin fix-shopping dawk in-nies ukoll jistgħu proprju jmorru għal shopping ukoll ta' ikel li huma essenzjali u mediċini. Però l-messaġġ huwa li biex ver nipproteġu lil dawn l-anzjani jew in-nies li għandhom dal-mart kroniku, kemm jista' jkun huma jridu joqogħdu ġewwa. Pero dawk li hemm madwarhom jagħmlu biss il-bżonnijiet li huma x-xogħol li tmur tixri l-ikel u li ġib il-mediċini. U nixtiequ kooperazzjoni kemm nistgħu mill-postijiet tax-xogħol fejn dawk il-postijiet tax-xogħol jekk dawn in-nies jistgħu jgħinuhom billi joffru teleworking hemmhekk ikun jistgħu jgħinu wkoll. Dan huwa kollu mezz ta' protezzjoni lil-vulnerabbli kollha. Palma qegħdin naraw dal-miżuri hija li aħna qed nagħmlu miżuri li huma parallel ma' xulxin li kemm jista' jkun innaqsu ċ-chances li il-virus jinfirex minn persuna għall-oħra. Imma wkoll li aħna dejjem nipproteġu lil-vulnerabbli huma dawn li ħajkollhom jekk jolqothom il-virus ħajtlu l-isptar huma dawn in-nies li jekk ħajkollhom komplikazzjonijiet ħajkollhom bżonn kura medika, speċjalment kura ta' ITU bħalma rajna li bħalissa għandna żewġ persuni. Laura, there seems to be in certain cases a gap between when a person shows symptoms and when the case is announced. In one case, 10 days. Why is that? Is it because they haven't realized that they have the virus or the symptoms are too mild? Ħafna drabi qegħdin naraw li ħafna nies ma jkunux qegħdin jissuspettaw li huma għandhom dan il-virus. Allura inti l-persuna ma jiġix lejna, ma jċemplilniex, allura aħna ma nkunx nistgħu nagħmlu testijiet. U għalhekk l-appelli u l-għajnuna tagħkom hija importanti li bħalma qegħdin taraw qed insemmi propri x'inhu huma s-sintomi biex kulħadd ikun jista' jitgħallem x'inhu huma s-sintomi mill-fatti u eżempji ta' persuni li huma vera. Ħafna drabi ġieli qed ikollna persuni li l-uniku differenza kienet dik li anke konna qegħdin naraw fil-letteratura dan l-aħħar li ikun hemm changes fil-taste to smell. Li hija xi ħaġa li persuna jinduna u issa żjed ma nibdew ngħiduha wkoll in-nies jibdew jindunaw li iva din tista' tkunu l-ewwel sintomi ta' dan il-virus. U l-importanti hija li inti vera tagħmel id-diagnosis imma l-iktar ħaġa importanti hija li l-persuna jkun iżolat. Ħalli inti dak il-persuna waqt li għandu sintomi speċjalment u jkun qed jitrasmetti dawn il-mikrobi ma jkunx qiegħed iferrix għal ħaddieħor. Fuq dak li qed qabel fuq dawk il-persuni li qed jgħixu ma' persuni li għandhom aktar minn 65 sena. F'każ li xi persuni minn dawn ikollhom xi kundizzjoni mentali li jħossu l-bżonn li għal xejn joħorġu mid-dar. Dawn x'għandhom jagħmlu? Importanti ħafna li nżommu l-sanità mentali tajjeb. L-importanti li n-nies kemm jista' jkun ma jkollhomx kuntatt ma' nies oħrajn. Ġifieri li inti persuna kemm jista' jkun anka fid-dar stess tista' tagħmel attività fiżika x'nafu kemm hija importanti ħafna l-attività fiżika li inti tista' tgħin ukoll u li hemmhekk hemm ħafna jnuna anke mit-televiżjoni Maltija li qiegħda propju naraw li qegħdin jagħmlu dawn il-physical activity classes ukoll fuq television allura kemm dawk in-nies li huma vulnerabbli u anke dawk in-nies li qegħdin magħhom jieħdu ħsiebhom jew qegħdin jgħixu fl-istess dar, hemmhekk ikun jistgħu jagħmlu din l-attività fiżika li hija importanti ħafna wkoll. U anke li aħna nkun nistgħu nżommu kuntatt ma' nies oħrajn barra d-dar, llum għandna mezzi ta' Skype, ta' internet li inti tista' dejjem tgħin biex kemm jista' jkun iżżomm dawk is-social networks li qabel persuni kienu jiltaqgħu ma' xulxin. Illum il-ġurnata fis-sitwazzjoni li qiegħda rridu naddattaw l-istil tal-ħajja tagħna u niżgħu mezzi oħra ta' komunikazzjoni. Carl Spiderman, the multi-dependent. So there are videos going around of people who are congregating on bus stops. Are there measures going to be taken in that regard? And with regards to the law that was released, it was announced yesterday about quarantining, when will it exactly be confirmed? And will
people with people who live with them and have to quarantine themselves get quarantine leave. L-ewwel waħda hija fuq tal-bus stops. Dik ġiet diġà kien hemm komunikazzjoni tajba ħafna ma' Transport Malta fejn kien hemm diġà inizjattivi fejn il-buses ma kinux qegħdin jabbu ħafna nies biex ma jkunx hemm kuntatt fuq il-buses, però anke fuq il-bus stops fejn ikun hemm ukoll is-social distances. Dik ġiet ukoll issa qiegħda tiġi nforzata permezz ta' dik id-delega li tajt b'effett immedjat mill-bieraħ biex naraw li l-pulizija fejn ikun hemm numru ta' nies ukoll ikunu qegħdin jissaparaw in-nies minn xulxin ta' distanza bejn ta' 2 metri. Allura hemmhekk inti għandek inqas ċans ta' trasmissjoni minn persuna l-oħra. Il-liġi l-oħra li ħad tiġi effett minn għada sibt filgħodu tajjeb hija li inti għandek kwarantina mandatorja għal persuni li huma vulnerabbli jew inkella anzjani. U bħalma qed dawk in-nies li jgħixu magħhom hemmhekk kemm jista' jkun huma l-persuni jekk jistgħu jaħdmu bit-telework huwa importanti li jaħdmu bit-telework, jekk huma għandhom xi post ieħor alternattiv fejn huma jistgħu joqogħdu dak ukoll jistgħu jmorru allura hemmhekk huma ma jkunux qegħdin mal-persuni friskju u allura peress li l-persuna xorta jista' jmur għax-xogħol allura l-quarantine leave hemmhekk ma toċċa relatives. Dwar l-eżenzjoni semmejt li fil-każ ta' anzjani li jridu jmorru jalfu l-annimali eżempju jistgħu jiġu eżentati minn din il-miżura biex jagħmlu proprju dik l-attività. Kif jistgħu jġibu din l-eżenzjoni? Ġifri hemm x'imkien fejn jistgħu japplikaw għaliha jitolbu għal din l-eżenzjoni. U ħajkun hemm xi lista tal-persuni anzjani li għandhom aktar minn 65 sena li forsi huma bdiewa li jaħdmu fl-eli u hekk ħajkunu eżentati minn din ħajkun hemm xi lista speċifika ta' min huma l-persuni eżentati. Iktar tard ħankunu qegħdin ħabbru wkoll email tajjeb li jistgħu l-persuni jiktbulna fuqha u dawk in-nies li m'għandhomx email jistgħu jċemplunna fuq it-telephone number tal-helpline tal-111 fejn jistgħu nieħdu d-dettalji tagħhom u mbagħad ħajkun hemm board tajjeb li jkun jista' jevalwa is-sitwazzjoni ta' kull persuna dan ir-request li jkollu eżenzjoni u mbagħad hemmhekk kun tista' tingħata risposta lil dak il-persuna. Domandorek ma jpurtax hemm anzjani li jmorru għandhom infermiera jew carers biex jgħinuhom. X'ħaj jiġri f'dawk il-każi x'hemm min qed jistaqsi x'sa jiġri. Eżatt. Dak huwa il-carers u l-infermiera li jkun hemm bżonn li jmorru fid-djar tajjeb huma ħafna minnhom huma essenzjali. Pereżempju qegħdin naraw li fost il-lista għandna persuni li huma diabetiċi li għandhom bżonn l-insulina kuljum. Hemm min jaf joħodha hu, però mbagħad hemm minnhom li ma jfux joħduha allura hemm il-carer li propju jmuru jagħtilhom. F'din iċ-ċirkostanza dak huwa xi ħaġa li huwa bżonn juża, allura l-carer għandha tibqa' tmur. Importanti ħafna li aħna f'dak il-mument innaqsu kemm jista' jkun il-contact time mal-persuni biex inti ġil-carer importanti li l-persuna l-anzjan jew inkella li għandu bżonn il-kura jkun prepara kollox minn qabel biex dik il-carer x'inti ġi d-dar tkun tista' tamministra pereżempju l-insulina immedjata ħalli kemm jista' jkun m'għaddumx. U wkoll aħna flimkien mal-kontratturi ta' dawn il-carers qegħdin naħdmu biex kemm jista' jkun iżżomm dejjem l-istess carer ħalli l-carers ikollhom kuntatt mill-inqas ma' persuni differenti. Konferenza stampa ħabbartu li kontu ġbartu d-data u sa tagħmlu l-projections based on local data. Sax forsi tgħidilna, bażat fuq dik id-data għandkom xi worst case u best case scenario fuq dak il-modeling. Mistoqsija l-oħra dwar il-pazjenti tal-asma more pertinently, ħafna minnhom ikunu outpatient care, mhux inpatient, allura hemm ċertu konfużjoni u tapplikax il-lockdown għalihom jew le. Fuq il-persuni li huma asthmatics, importanti li jkunu dawk li jkunu qegħdin jew jieħdu oral steroids, tajjeb dawk huma lin-nies li huma aktar friskju, u mbagħad għandna wkoll dawk li kienu daħlu bħala admissions tajjeb respiratory problems. Tajjeb, ġifieri hemmhekk aħna qegħdin inħarsu lejn dawk l-asthmatics jew inkella nies li għandhom mart respiratorju l-iktar li kellhom attakki li huma serji għaliex dawk huma l-iktar nies li jkunu friskju. Għandna diversi każijiet ta' asma ta' kwalinkwe età fosthom tfal ukoll li dawn huma kontrollati. Li dawk m'għandhomx riskju addizzjonali minn nies oħrajn.
Fuq is-sitwazzjoni tal-modeling x'qed jiġri, aħna qed nużaw diversi xenarji tajjeb tal-każijiet li għandna. Il-każijiet vera għadhom ftit, però bil-mod il-mod qegħdin ituna iktar data ta' sitwazzjoni li għandna. U aħna permezz ta' dal-modeling qegħdin naraw x'għandna nagħmlu l-aħjar mezzi ta' restrizzjonijiet biex indi dejjem tnaqqas is-social distancing u dejjem tipproteġi l-vulnerabbli biex kemm jista' jkun aħna nkun nistgħu innaqsu l-impatt fuq il-popolazzjoni. Imma wkoll biex aħna kemm jista' jkun dik il-kerv tal-pik li kollna dejjem innaqsuha l-isfel ma jimpurtax li ddum naqra iktar, però l-iktar importanti hija li l-ammont ta' nies li jkollok at any one point in time li huma infettati jew inkella li għandhom bżonn li jidħlu l-isptar dejjem kemm jista' jkun inżommuha baxxa. Grazzi.